ħassni naqra diżappuntata li kien hemm parlamentari rappreżentanti tal-poplu li vvotaw le f'dan il-vot. Jiena inħossu dejjem għatta illi jekk xi ħadd ikollu konflitt ta' kuxjenza wieħed allura jastjeni jew għandu jastjeni, però ma nħoss illi kien hemm min kellu jivvota le tgħidli inti tgħidilhom kif jivvotaw? Le. Imma meta huma għażlu t-triq ta' rappreżentanza, it-triq li jkunu fil-Parlament għandhom doveri li jmorru magħha. Jiena naqra ddiżappuntata wkoll bil-vot tal-Prim Ministru għax iktar minn kulħadd fil-verità kien il-Prim Ministru li qal li jixtieq referendum u minn hemm bdiet l-idea kollha ta' referendum. Jiġri kif ikollna kap ta' stat li jgħidilna ejja ħanamlu referendum ħanisimgħu lin-nies ħanaraw x'iridu u mbagħad jivvotaw stess le wara li nkunu nfaqna 4 miljun euro f'referendum nara naqra ta' diżappunt.